fidel tijek min umor qalbi il-fuq wa taqdim qablaġi. L-odwa tajba l-kulħadd jekk niġbru l-qalb u l-intenzjoni tagħna f'dan il-jum tal-mulej Kristu Re, Kristu s-Sultan tal-ħolqien kollu. Nsellmu wkoll il dawk li jkunu qed isegwuna mid-dar u niġbru wkoll it-talb u l-intenzjonijiet tagħhom. Illum f'dan is-santwarju t-tielet anzi r-raba' ħadd tax-xahar qed nagħmlu ġabra speċjali għall-ispejjeż tal-bini tad-dar tal-irtiri u x-xiri tal-ifter għall manutenzjoni tas-santwarju. Min jista' minkom joffri mqar €1. Għan-nom tar-rettur u s-santwarju nirringrazzjawkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudies għal Karmnu u Tonina Spiteri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek Qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Karmnu u Tonina Spiteri. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int trid tiġġedded kollox fi bnek l-Għażiż Sultan tal-ħolqien kollu, fit-tiba tiegħek agħtina l-ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar ta' dnub, jaqdu l-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim il-ktieb tal-Profet Eżekjer. Dan jgħid Sid il-Mulej, arawni, hekk jien se nfittex in-naċ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Bħalma r-raj jaħseb fil-merħla tiegħu meta jsib ruħu f'nofs in-naċ mxerda tiegħu, hekk naħseb jien fin-naċ tiegħi u nsalvahom minn kull fejn xterdu fi żmien is-sħab u s-swiet tal-ajru. Jiena stess nira n-naċ tiegħi u jiena nserraħhom. Oraklu ta' Sid il-Mulej. Jien infittex il-mitlufa, inreġġa' lura l-imxerda, ninfaxxa l-ġrieħi tal-miġruħa u nqawwi l-marida, inħares is-smina u l-qawwija u nirhom bil-ġustizzja. Imma lik merħla tiegħi, hekk jgħid Sid il-Mulej, ara jien nagħmel ħaq bejn naġa u naġa, bejn imtaten u bdabat. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħar lill-Alla. Sar misponsorjali ngħidu flimkien, il-Mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni ngħidu flimkien, il-Mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni ngħidu flimkien, il-Mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Dejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni, hemm hu jrejjaqni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu ngħidu flimkien, il-Mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda lija quddiem l-għedowwa tiegħi, biż-żejt idlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli
ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu tieba u l-ħinina il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin. Ħuti. Kristu kien imqajjem tas-sew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll isseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk ilkoll jiksbu il-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu, jibda l-ewwel frott li hu Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu f'jum il-miġja tiegħu. Imbagħad it-tmiem, meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla l-Missier, wara li jkun qeret kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu isaltan sa ma jqiegħed l-dewwa kollha taħt rijlejh. L-aħħar għadu li jeqret tkun il-mewt. U meta kollox ikun imqiegħed taħtu, imbagħad l-ibben stess jitqiegħed taħt dak li jkun qiegħdlu kollox taħtu, sabiex Alla ikun kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbirak minn ġej f'isem il-mulej, imbirka is-saltna li ġejja ta' David missierna. Alleluja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħalma r-ra jifret in-naċ mill-mos, in-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew imberkin minn missieri. Ħudu b'wirtakom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u intom tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qiegħri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Imbagħad weġbuh il-ġusti: mulej, meta rajnik bil-ġuħ u tmajniek, bil-għaġġ u sqejniek, meta rajnik barrani u lqajniek jew qiegħri u libbisniek, meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan għall-anġli tiegħu. Kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ ma sqejtunix, kont barrani ma lqajtunix, kont qiegħri ma libbistunix, kont marit fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma jweġbuh: mulej, meta rajniek bil-ġuħ jew bil-għaġġ, jew barrani, jew qiegħri, jew marit, jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar aqqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Din hi l-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Waqt li llum qegħdin nagħlqu sena liturġika
Kristu li huwa sultan tal-ħolqien kollu imma importanti fid-dawl ta' dak li smajna llum li jsib post fil-qalb tiegħi, jsib post fil-ħajja tiegħi għax aħna maħluqin għalih u din qalbna ma ssibx paċi, ma ssibx qabel tistrieħ fih. U allura importanti hekk meta aħna nafu li kollox jiddependi minn reliġjon fil-prattika, ħafna fil-prattika. Ta' kif maħlejniex din il-ħajja, jinteressana ħafna dan il-qari ta' kif ma nistgħux neqirdu lilna nfusna u madwarna. Jinteressana ħafna dan il-qari għax juri li Kristu rebaħ, imma mhux għalih, għalik. Ħammorru bil-mod hekk għall-qari li għandna illum. L-ewwel nett Ġesu se jġib kollox madwaru, kollox taħtu, għax fih jibda kollox u fih isib il-milja, laqas ngħid jintemm kollox, isib il-milja. U f'dak il-mument jiġri li jkun hemm diviżjoni. L-aħħar vers jgħid hekk: min se jmur fid-tbatija u jgħid ta' dejjem, u mbagħad jgħid u l-ġusti, l-onesti imorru fil-ħajja u jgħid ta' dejjem. Ħammorru bil-mod. Kull min imur San Pietru l-Vatikan normalment jidħol jara pittura kbira, affresk kbir. Kun hemm nies ikjus twal biex jaraw il-ġudizzju tal-Michelangelo, universali. Xi ħaġa terribbli fi sbuħija tagħha, daqskemm terribbli taħseb li jien irid inħabba twiċċi ma' dak li jien se nagħmel f'ħajti. Kważi l-karta tal-eżami nafa, imma nixtieq ukoll li nissupera dan ir-riżultat. U allura mmorru bil-mod u jgħidilek hemm 6 opri tal-ħniena. Kont il-ħabs u ġejt iżżurni, din interessanti għaliex x'inqed jgħid dawn il-kelmiet Ġesu jaf li l-ħabsin kienu jkunu ġo fossa. Kma teħdilhomx l-ikel ħajmut bil-ġuħ. Titteħodlu l-ikel, għalhekk qed jgħid il-marit li għandu bżonn ta' tsilma jew għandu bżonn kikrate, marit x'tagħmel? Tikkumbatti mal-mart tiegħek. Dak li hu eri mid-dinjità tiegħu, imneżża mid-dinjità proprja tiegħu u din tmissa bidejk. Tmajtni, sqejtni. Sakemm nagħmlu hekk ara 5 sekondi imut tifel bil-għaġġ, tmut tifla bil-ġuħ. U għalhekk Ġesu qed jgħid isma' meta lqajtni għax ilqajtni fid-tbatija ta' dawk ta' madwarek, intom il-koll tafu li xin toħroġ minn hawn, xin tibda l-ġimgħa, xin tibda l-ġurnata, ħatħabbat wiċċek ma' realtajiet fejn inti qed tħobb, għax min jagħmel dawn l-affarijiet għax iħobb. U għalhekk l-imħabba se tibqa'. U mbagħad jgħiduli imma ferrajniek, imma meta ltaqajna miegħek, imma meta stajna nagħmlu dan, dak li għamiltu mal-iktar emarġinat, mal-iktar li għandu bżonn, dak li għamiltu taħt is-saqaf tad-dar tagħkom imma anke lilien. L-estensjoni tal-qalb li tħaddan id-dinja, il-qalb ta' Alla li trid tħaddan il-kulħadd. Imma interessanti din. Jekk Alla taħnina bla qies, ħanarġa' ngħidilkom, Alla tagħna taħnina bla qies, imma ta' ġustizzja bil-qies. U hawnhekk tiġi t-tieni waħda li hija il-kuntrarju ta' dak li aħna nixtiequ nisimgħu. X'inhu l-kuntrarju? Ejjew imberkin minn missieri. Idħlu fil-post li tħejja għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Smajta? Jiġifieri se mmur inħejjilkom post biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Impressjonanti. Aħna ddoqna l-imħabba tar-rajt tajjeb kif rajna fl-ewwel qari li jinfaxxa l-ġrieħi li jfittex il-mitlufa u kemm drabi ntlifna u kemm drabi konna fid-dlam ta' dnub u ġien u nfaxxa l-ġrieħi tagħna, ġien u l-ħarufa jew n-naġa l-mitlufa kif konna jien u jent refana fuq spalleħ fej ġar is-salib, fej hemm il-pjaga l-moħbija tad-devozzjoni ta' Pinu. In-naħa l-oħra
meta jgħidu imma lilek qatt ma rajniek faqat rajniek. Dawk li jgħidilhom morru il-barra minn qudiemi, il-kontra ta' imberkin, misħutejn. Araw żewġ kontrasti. Imma ma jgħidx imberkin minn missieri, men aħna l-barka tal-Alla nafuha minn Alla. U l-fatt li bniedem ma jintilifx ikollu l-paċi minn did-dinja u l-ħajja ta' dejjem tiġi fl-għażla tiegħek. Imbirka mill-missier li ħejja hekk dan il-post fejn inti ssib il-paċi, fejn inti ssib id-dawl. Imma n-naħa l-oħra jgħid itilqu minn qudiemi misħutin, ma jgħidx mill-missier. Interessanti, aqrawh il-vers, morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem. Li tħejja x-xitan u l-anġli tiegħu mena mhux għalik. Il-post it-tajjeb u s-sabiħ għalik. Imma hawnhekk is-saħta tiġi mill-fatt li aħna ninqerdu jekk ma nħobbux. U jkun hemm irda totali jekk ma mmissux mal-imħabba tal-Alla. Impressjonanti. Għax kont bil-ġuħu ma tmajtunix, kont bil-għaċċu ma sqejtunix, kont teri u ma libistunix, kont barrani, kont marit, kont fil-ħabs. Araw is-sitt opri tal-ħnina. U hawnhekk interessanti li Alla tagħna ara kemm hu kbir, ma jibgħat il-ħadd l-infern. Mhux qed ngħid ma jeżistix l-infern, ma jibgħat il-ħadd l-infern, nifhmuni sew. Tant Alla tagħna hu kbir li jħalli f'idejk tikteb is-sentenza b'dak li tgħix. Kif ngħix dal-Vanġelu tal-lum. Tant hu kbir li jħallik fil-libertà, toffendih, tagħżel li ma tmurx il-ġenna. Alla tagħna hu kbir imma jinkina ruħu quddiem il-libertà tal-bniedem. Dak li ħalqek mingħajrek ma jsalvakx, mingħajrek ma jisfurzakx. Hekk interessanti illi llum waqt li qed ngħidu iwa Ġesu sultan, Ġesu sultan, u żgur li hu mhux kif nimmaġinaw ħana fuq xi siġġu tal-bellus, imma fuq salib kbir. Mhux b'xi kuruna tleq, imma b'kuruna tax-xewk. Mhux b'xi l-bisfin imma mantar li libsuh is-soldati u taħ qasba fidu, besqulu u taħ fuq wiċċu. Slim għalik, sultan tagħna. Mhux għalek biss, għax Ġesu imħabbar sultan. L-Anġlu Gabriel qalilha lill-Madonna, jieħu t-tron ta' David missieru, razza ta' rejiet. 1000 sena qabel jitwieled David, 1000 sena wara jitwieled Kristu u jitwieldu fl-istess belt, razza ta' Tlaten, il-belt ta' Betlem. Mhux biss jitwieled re, fejn hu r-re li twieled? Marru għand Erodi, għax ġejna nofrulu deb, inċensu, mirra u rajna l-kewba tiegħu u offrewlu deb, inċensu, mirra u niżlu jaduraw il dik it-tarbija, re li se jaħles lill-bniedem. Mhux biss, quddiem Pilatu jgħidulu daqet jgħid li huwa sultan, imma aħna lir-Rumani għandna biss, lilkom għandna m'għandniex rejiet oħra. U Pilatu jgħidlu, imminti sultan, u Ġesu jgħidlu, iva jien sultan, qiegħed quddiemek, xi trid iktar? Jien sultan, imma salt nagħti m'għix ta' hawn. U l-verità x'inhi? U Kristu jiskot, mhux għax ma kienx jaf wieġeb, għax il-verità qiegħda fih, qiegħda quddiemek, tista' taraha. Il-verità biex tażel bejn it-tajjeb u l-ħażin, bejn il-ġust u l-inġust, bejn id-diżonest u l-onest. Mbagħad hekk l-aħħar ħaġa. Fuq is-salib samrulu il-kundanna. U tant tagħhom fastidju għax kien għadu qed jgħidlu ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek, kien ħalliel. U Ġesu qallu, iwa, illum stess tkun fis-saltna tiegħi, qed tisemgħuha fis-saltna tiegħi. Tagħhom fastidju dik il-biċċa tabella miktuba bl-Aramajk, bil-Ludi, bil-Griek u bil-Latin biex jaqraha kulħadd. X'kien hemm miktub biex qalulu neħħija. Aħna ma rridux il dan isaltan fuqna, da qed imut, dan agonizzant, dan 3 sigħat agonija, neħħija. U Pilatu li ktibt Ġesu Nazzarenu, Ġesu ta' Nazzaret, sultan tal-Lut.
quddiemu kull irkoppa tmil, kull il-sin jistqar li Ġesu il-mulej. Ħbibti jittina qari tal-lum, l-aħħar għadu li se jinqerdilna huwa l-mewt, imma Ġesu Kristu Sultan kif qed naraw fil-Bibja diġà rebaħ għalik. X'rebaħ? Ix-xitan, id-dnub, iva rebħu. Ma jista' jagħmillek xejn infern sħiħ. Dan hu Ġesu li tant iħobbna, li ġie jfittixna biex jaqlana mill-ħażin tagħna. Imma mhux biss, rebaħ il-mewt, il-mewt, il-mewt. L-aħħar għadu li jinqered, il-mewt tiegħek. Imma attenti ħbib tiegħi, hemm libertà li l-ktib tal-Apokalissi u din żgur ma tajtux kasa. Jgħidilna għodu attenti biex ma titħlux fit-tieni mewt. Issa di xi tfisser it-tieni mewt. L-ewwel waħda għadda minna hu fuq is-salib u ngħaddu minna aħna. Dik l-ewwel mewt. U dik ħelisna biex immorru l-ġenna ħdeh. Dik rebaħ għalhekk Kristu Sultan. Imma jibqa' t-tieni mewt u dik iġġibha bidejk. Meta teqret lilek innifsek u verament imbagħad tħares lejn ħajtek u tgħid x'saħħta ġibt fuqi. Morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja mhux għalikom, imma għall-anġ li ħżiena għax-xitan, imma għalik tħejja post sabiħ. Ġesu, fejn se npoġġik? Forsi d-dinja ma tridikx, forsi l-familji, forsi d-dnub tiegħi rriġettak. Ħanpoġġik f'qalbi dalgħodu kif poġġietek Marija, is-sultana ta' dan it-tempju, ta' dan is-santwarju nazzjonali, meta qaltlek għaw jien, ħallini bħala, b'umiltà u b'servizz impoġġik bħala sultan. Jiġifieri dak li qiegħed fuq it-tmun ħankun nista' mmexxi l-bastiment lejn il-port ta' Sliem. Amen. Nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel u f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u tkellem b'fomm il-profeti, Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistaqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet. Kemm għandna x'nirringrazzjawh lill-Alla li tagħna l-grazzja li ninġabru hawnhekk u nfaħruh f'dan il-jum tiegħu, il-jum tal-ħadd, li jfakkarna fir-rebħa, ir-rebħa li Ġesu tagħna fuq il-mewt u fuq id-dnub. Ejjew issa rroddulu ħajr u rresqulu t-talb tagħna. Grazzi mulej li tajtna sena liturġika li aħna mxejna fl-imkien. Illum il-festa ta' Kristu Re, nirringrazzjawk waqt li nitolbuk għall-Knisja kollha, il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-missjonarji, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, is-saċerdoti, djakni u l-katekisti, daw kollha impenjati fl-għalqa tal-mulej, nitolbu għal-familji, għal kull wieħed u waħda minkom. L-aktar dawk li d-dinja tagħthom fuq wiċċhom meta rridu jgħixu l-vokazzjoni tagħhom. Nitolbu lil mulej għal paċi, l-istabilità, il-fedeltà, l-impenn fl-opri tal-ħnina li urina Ġesu, l-aktar lejn min warrab, batut u fqir. Nitolbu. Grazzi għax-xita li battilna, nirringrazzjawk. Grazzi għas-saħħa li tatina. Għatina l-ħobżna ta' kuljum u l-providenza li għandna bżonn, partikolarment fix-xita biex artna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha. Nitolbu l-aħħar ħadd tax-xahar ta' Novembru
Waqt li nitolbu għal mejtin tal-familja Spiteri, nitolbuk għall eżistana mejtin. Għatijom mulej il-premju tal-ġenna mħejji għalijom sa mill-ħolqien tad-dinja. Nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Nitlob għal dik il-familja li qed jistennew tarbija. Dik il-koppja li jixtiequ tarbija. Il-bejbi li hemm marit l-isptar. Dik l-om li dal-lejl daħlet fl-agunija tagħha. Missier li qed jistenna riżultat fuq saħħtu. Lilkom tal-qrib u tal-bot, anke lilkom li m'għandkomx min jitlob għalikom. It-talba tagħna f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu, Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina. Issa u fissija dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej sagrifiċċju li bih ibnek reġa' ħabbeb il-bnedmin miegħek, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk l-istess ibnek jagħti lill-ġnus kollha u lilna il-grazzja tal-paċi, il-ħajja u s-sliem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Iż-żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt il-libnek il-waħdini, Ġesu Kristu Sidna, Assis għal dejjem, Sultan tal-ħolqien kollu, biex itemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin, joffri lilu nnifsu fuq l-altar tas-salib, vittma safja u tasliem. U wara li jkun ġab il-ħlejjaq kollha taħt il-ħakma tiegħu, jagħti lilek is-saltna fuq kollox għal dejjem. Saltna ta' verità u ta' ħajja. Saltna ta' qdusija u ta' grazzja. Saltna ta' ġustizzja imħabba u sliem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda Qaddis. Osanna flori ta' smeri. Mbirek minn ġej fissem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi.
reġa' raddi l-ħal. Tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi kull darba li niklu dal-ħobs. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Karmnu u Tonina, il-mejtin tal-familja Spiteri. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu fibnek u bħal ibnek, hekk fibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għall-ħajja. U issa nitolbuk tiftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infahruк u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnija tiegħek paċi fi żmienna, inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom il-paċi tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek rappreżentata f'dawn il-familji. Għad jaslimu l-għaqda li jintrid fin li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja u li Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnija tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Il corpo e il sangue di Cristo ci custodiscano per la vita eterna.
Nqu bil-wifqa ringrazzjament ta' wara tqarbin. Grazzi Sinjur Alla. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi Sinjur Alla. O Ġesu sagramentat, ikollok ħnina u karità, il-erwieħ tal-purgatorju, taffilhom mill-pwini, eħlisom min-nar, ħudhom il-ġenna miegħek biex igawduk fl-eternità. Nitolbu tqarbinna mulej bl-ikel tal-ħajja ta' dejjem, bħal muta ġih kbir għalina nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu, is-Sultan tal-ħolqien kollu, hekk ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tas-sema u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-lejla fl-erba ninġabru fil-Knisja Rotunda tax-Xewkija biex mal-isqof tagħna niċċelebraw il-festa ta' Kristu Re. Nħeġġu l-kull minu f'saħħtu biex nhar it-tlieta 28 ta' Novembru bejn l-6 u l-5 fil-berġa tax-Xewkija imur jagħti id-demm. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna